Fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi Gonzi għalli l-eks Ministru Austin Gatt kien Ministru li ħadem biex immodernizza s-settur tal-enerġija. Il-Ministru Austin Gatt kien Ministru illi ħadem fis-settur tiegħu li eventwalment wassal biex dak is-settur ikun jista' jimmodernizza lilu nnifsu sa ċertu punt u għamel id-doveri tiegħu u mexa skont l-istruzzjonijiet li tajtu jien. Anke jekk tul ix-xhieda quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi kien hemm diversi uffiċjali tal-Ene Malta li qalu li fl-2007 ma kienx hemm politika kif jinxtara ż-żejt, Gonzi għadu jsostni mod ieħor. Fost dawk li lmentaw mill-mod kif imxew l-affarijiet fl-Ene Malta kien hemm David Spiteri Ġinġel li kien inħatar kap eżekuttiv għal ftit żmien. Il-Ministru Bonnici fakkar kif Spiteri Ġinġel kien qal li għodda biex jiskopri l-abbuż ma kienx hemm. Iżda anke hawn Gonzi ma qabilx. Spiteri Ġinġel li ma kellux l-għodda biex jiskopri Intant għal darb'oħra Gonzi reġalmenta mill-proċeduri tal-Kumitat li qed jidher qudiemu. Dottor Gonzi, kif qedlek jekk għandek xi talba m'għandix problema is-sedja dan il-kumitat dan il-kumitat jimxi skont ir-regoli li aħna fil-fema tiegħi però tgħidulix mod u tagħmlu mod ieħor.